Permezz ta' proġett ta' riġenerazzjoni, ix-Xlendi se jara qatt ta' tibdiliet biex jerġa' jingħata l-importanza li jistħoqlu. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi u l-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana ħabbru li b'investiment ta' 750,000 euro se jsir xogħol fuq il-parkeġġ li hemm u se jara żieda ta' 60 parkeġġ. Feħ jkun hemm żieda sostanzjali ta' 60% tal-ispazju tal-parkeġġ, però wkoll upgrade u embellishments ta' diversi servizzi li huma konnessi ma' dan il-proġett. Eventwalment imbagħad inkunu nistgħu ngħaddu għal fażijiet l-oħra biex konna proġett holistiku, proġett komprensiv, proġett li permessi għaw Xlendi ser jingħata l-importanza li tissoqlu. Fost ix-xogħol ambizzjuż tal-Master Plan tax-Xlendi li qed isir f'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għat-Turiżmu, il-Ministeru għal-Għawdex u l-Fondazzjoni għaż-Żoni Turistiċi jinkludi t-tindif tal-wiet, ir-reġenerazzjoni tal-boat houses u iżjed. Parti oħra interessanti li qed naħdmu fuqha bħalissa hija fil-fatt il-possibilità li l-bajja tax-Xlendi li fl-antik kienaw ir-ramel nerġgħu noħolqu bajja ta' ramel fiha. Jidher li hemm ramel fil-bajja u se jsiru l-istudji meħtieġa biex nesploraw din il-possibilità. Din ir-reġenerazzjoni, spjega l-Ministru Mizzi, se ttejjeb il-prodott turistiku u tittejjeb l-aċċessibilità kemm għall-Maltin u l-Awċin kif ukoll għat-turisti u se joffri benefiċċji għas-sajjieda li jagħmlu użu mill-boat houses. Riġenerazzjoni li kienet bdiet bil-bini mill-ġdid tal-mol fl-istess bajja u li issa se tara xi ċaqliq fis-siġar preżenti u t-tħawwil ta' iżjed siġar indiġeni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.